Ġie identifikat iż-żagħżugħ li l-erba' filgħodu nstab mejjed f'qiegħ il-baħar f'Dellimara. Iż-żagħżugħ huwa Fabio Soto, Spanjol ta' 17-il sena. Soto kien plejer tal-futbol mat-tim Spanjol ta' Coruxo f'Vigo u kien għall-btala f'Malta mal-ħbieb tiegħu. L-aħbar tal-mewt tal-plejer ġiet ikkonfermata fuq is-sit tal-klabb Spanjol. Id-diriġenti tal-klabb iddeskrivew lil Soto bħala ħabib tal-qalb u plejer b'talent kbir. Strieħ fis-sliem Fabio se tibqa' dejjem fil-qlub ta' dawk li kienu jafuk, temm jgħid il-klabb fl-istqarrija. Soto epp it-tlieta filgħaxija waqt li kien fil-kumpanija ta' sħabu fl-inħawi tal-bajja pittoreska ta' St. Peter's Pool, immedjatament bdiet tfittxija għaż-żagħżugħ. Wara lejl ta' tiftix kemm fil-baħar kif ukoll fuq l-art mill-pulizija flimkien ma' ħaddiema tal-protezzjoni ċivili, iż-żagħżugħ intlemaħ bla ħajja għal ħabta ta' 8 tal-4 filgħodu. Għal xi mumenti preżenti fuq il-post tal-operazzjoni kien hemm ukoll l-ambaxxatur Spanjol. B'dan il-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Claire Staffraġ Zammit li ħatret bosta esperti biex jassistuha fl-inkjesti. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.